Iċ-ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Dun Gerard Boħaġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju kif ukoll skont l-intenzjonijiet li tpoġġew matul din il-ġimgħa f'riġlejn il-Madonna ta' Pina. Jeħud jeżis inħossuna familja waħda. Aħna li qegħdin hawnhekk u anke dawk ħutna partikolarment il-morda li qegħdin iseguna minn fuq il-mezzi tat-telekomunikazzjoni jew it-television. Jew inħossuna lkoll il-mistiedna tal-mulej. Jew nitolbuh biex il-kelma tiegħu nilqowha u ddawwal il-ħajja tagħna. Filwaqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti għalhekk nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabbtu mulej ħniena. Kristu Ġesu li tagħder in-natura dgħajfa tagħna għax sirt bniedem bħalna fil-ġewf tal-Verġni Mbierka, Kristu ħniena. Mulej Ġesu, il-kelma tiegħek hija dawl u tnissel ferħ f'dak kollha li jilqgħuha. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti taf bliema fedeltà il-poplu tiegħek qiegħed jistenna l-festa tal-miliet. Għatina nitolbuk li jseħħilna naslu għallena bla qies li jinġarbu fit-twelid ta' Siedna u li b'qalb ferħana niċċelebrawh dejjem b'solennità qaddisa. Bibnejk Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Bat nindewwi il-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lill-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għax hu li bissni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għat-tieni, bħalla rus imżejjen b'kuruna, bħalla rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Bħalma l-art tnibbet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih, hekk il-mulej inibbet il-ġustizzja u l-foħrija quddiem kollha kemm huma l-ġnus.
Il-kelma tal-mulej. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel isejjaħ lih jinja. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar Qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Mela b'kull ġid il-min huwa bil-ġuħ u l-onja bathom il-barra b'xejn. Ħaħseb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu Tessalonikin. Ħuti, ifirħu dejjem, itolbu bla qiegħda, iżoħħar lil Alla f'kollox. Dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Ixxekklux l-ispirtu, tmaqdrux il-profezija, ippruvaw kollox, it-tajjeb żommuh u fuq kollox warbu kull xorta ta' ħażen. U Alla taslim iqaddiskom f'kollox u jżommkom sħaħ bla mittifsa fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem, sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Fidil hu Alla li sejħilkom u huwa jagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. L-ispirtu ta' Sid il-mulej fuqi biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixed għad-dawl biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixed għad-dawl. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din. Meta l-Lut ta' Ġerusalemm batu għandu xi qassisin u leviti biex jistaqsuh, inti min int? Huwa stqar bla ma ċaħat. Jien minix il-Messija. Huma reġgħu staqsewh, mela min int? Elija? Minix għalilhom. Inti profeta? Le, wieġibhom. Imbagħad qalulu, mela min int? Biex nagħtu tweġiba lil dawk li bagħtuna. Min tgħid li int? U wieġeb kif qal il-profeta Iżajija. Jiena leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu it-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej huma staqsewh, mela kif qiegħed tagħmel la m'intix il-Messija u lanqas Elija u lanqas profeta. Jiena nagħmel bl-ilma weġibhom Ġwanni, imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja. Jiena anqas ma jisħoq li nħoll lill-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja,
in-naħa l-oħra tal-Ġordan fejn Ġwanni kien ijammet. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma tal-liturġija illum jekk fil-bidu tal-Avvent kienet isru, illum il-kelma tal-liturġija hija ifirħu. Tintelqux. Intom li qegħdin tisru, ħallu l-qalbkom tintela bil-ferħ. Jiena nixtieq hekk jew inħarsu lejn tfajjel xkejken il-lejla. Jew niftakru aħna meta konna żgħar. Tiftakru kemm konna nibżgħu mid-dlam. Araw tifel xkejken ħalleh fid-dlam jibda jikbi, jibda jgħajjatlek. Id-dlam ibeżza. Għaliex aħna maħluqin biex ngħixu għad-dawl. U għalhekk din l-istedina tal-liturġija hija ċara immens. Illum il-liturġija qed turina x'inhu dak li lili iferraħni tassew. Huwa d-dawl. Intom araw ftit anke dan iż-żmien tal-miliet kif inżejnu. Inżejnu b'ħafna dwal jixelu. Imma x'inhu id-dawl li jdawwal tassew il-ħajja tiegħi? Minejn jien nista' nsib il-veru ferħ? Il-veru ferħ insibu eżjes kif qalilna Ġwanni meta jien nilqa' il-kelma ta' Alla. Għaliex il-kelma ta' Alla hija dawl. Infatti, Ġwanni araw il-Vanġelu x'jgħidilna. Ġien biex jixeta d-dawl. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixet għad-dawl. U wara dawk il-ħafna mistoqsijiet li jagħmlilhom, xi weġibhom? F'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx. U minnu dak li hemm f'nofsna? Huwa Ġesu. Il-kelma ta' Alla li saret bniedem. Ġwanni ġie biex jurina id-dawl, imma Ġwanni ma kienx id-dawl. Id-dawl hija l-kelma ta' Alla. Int min int jgħidulu, jiena leħen, mhuwiex il-kelma. Il-kelma huwa Kristu. Il-leħen hija sempliċi ħoss, sempliċi vuċi, tajjat, għajta. Imma l-kelma ta' Ġesu, jekk jien nilqaħħa, timla lil qalbi bil-ferħ. Ħanatikom eżempju ieħor. Llum il-liturġija għandna żewġ eżempji sbieħ. L-ewwel qabel kollox anke l-mod tal-kulur roża. Illum xelna t-tielet xema, ix-xema r-roża. Is-saċerdot jilbes il-kulur roża. X'inhu dan il-kulur? Mhuwa xejn għajr il-kulur taż-żernieq ta' filgħodu. Kif tibda ġurnata? Bil-ħmura ta' filgħodu. U dik il-ħmura, iż-żernieq, x'inhu jgħidli? Qed jgħidli il-lejl, id-dlam ħajjintrebaħ mid-dawl il-ġdid tal-ġurnata l-ġdida, tax-xemx li tiela. Eżempju ieħor, simbolu ieħor li għandna hawnhekk fuq l-artal. Fil-bidu tal-qudiesa poġġejna l-kelma ta' Alla fin-nofs tal-artal bejn grupp ta' imsiebaħ
5 mixowla u 5 mitfija. Il-mużbieħ huwa simbolu wkoll tal-ħajja tiegħi u tiegħek. Għax jekk nirriflettu ftit jiena u int x'aħna bħal dak il-mużbieħ maġunejn mit-tafal tal-art. Fraġli. Imma l-mużbieħ eżies x'inhu l-iskop tiegħu li jibqa' mitfej jew li jkun jixel biex jagħti d-dawl. Li jkun jixel. Imma l-mużbieħ jeħtieġ li jkun hemm xi ħadd biex jixelu għax waħdu mhux se jinxel. Hekk ukoll il-ħajja tiegħi. Jiena hemm bżonn li nilqa' id-dawl ta' Kristu, li jinħalli l-kelma tiegħu iddawwal il-ħajja tiegħi. Kemm aħna żbaljati eżies meta aħna nirraġunaw li bħalli jieku li tkun Kristjan trid tobdi ħafna liġijiet, trid tagħmel ħafna ħwejjeġ. Mu veru xejn. Ħaġa waħda hemm bżonn li nagħmlu. Ikollna l-umiltà ta' Ġwanni, ikollna l-umiltà fuq kollox li kellha l-Verġni Marija u lil Mulej Alla ngħidlu ħanilqa' l-kelma tiegħek. Ħatkun il-kelma tiegħek li ddawwalni għax jien m'iniex dawl. Jien għandi bżonn id-dawl tiegħek, dawwalni int. Imbagħad meta jiena ħajti hija mdawla hawn u s-sabiħ tan-nisrani eżies. Meta ħajjitna hija mdawla mill-kelma ta' Alla u ma narawx il-kelma ta' Alla bħalli kieku xi pejs. Imma nibda nifhem kif il-kelma ta' Alla verament tiddawwal id-dlamijiet tal-ħajja tiegħi. Nintebaħ kif il-kelma tiegħi ta' Alla iddawwalni. Allura mbagħad nibda jiena stess bl-atteġġament ta' fidi tiegħi bil-ferħ li dik il-kelma titnissel f'qalbi, jiena wkoll nibda nkun bħal dak il-mużbieħ li jixel li jdawwal anke kull fejn ikun. Għalhekk aħna niġu l-Knisja. Niġi l-Knisja mhux biex noġob lil Alla, jew għax Alla għandu bżonni, propju l-kontra, niġi l-Knisja, partikolarment fit-tmiem ta' ġimgħa wara ġimgħa ta' taħbit, inkwiet, ejja xogħol, ejt li trid dak kollu li jinqala, biex jekk il-mużbieħ tiegħi jkun intifa' minħabba l-fraġilità tiegħi, minħabba d-dinja li fija ngħix. Inħalli l-kelma ta' Alla terġa' tixel fija id-dawl biex jien noħroġ minn hawn jiena nkun nista' ndawwal lill-oħrajn. Kemm huma sbieħ il-kelmiet li jedna fis-salm risponsorjali taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Marija fil-Magnificat tistqar minn ġej il-ferħ tagħha. Marija tistqar li hija ferħana, ruħi tifraħ għax taf li Alla huwa s-Salvatur tagħha. Nifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Ejdew li ftejt, inkunu sinċira. Jekk jien nemmen li tassew Alla irid idawwalni. Jekk jien nemmen li tassew Alla irid jurini nħabtu. Jekk jiena nemmen tassew li l-kelma tiegħu għandha l-qawwa tkeċċi id-dlamijiet ta' ħajti. Kif jista' jkun jiena ma nfittxux u ma nfittxuhx bil-ferħ? Għalfejn ħafna drabi anke niġu hawn il-Knisja bil-geddum. Jew xi drabi niġi l-Knisja u ntektek u nħares l-arloġġ biex nara x'kien ħadd ispiċċa l-quddiesa. X'ifisser dan kollu? Ifisser li aħna lil Alla għadna ma fimniex.
ifisser li jeħtieġ inħallu ħidawwa li żjed il-ħajjitna. Ejjew nilqgħu din l-istedina li jagħmel Ġwanni lin-nies ta' żmienu. Jalla dak il-kliem li qal Ġwanni lill-Fariżej ma jkunx jotta għalina. F'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx. Jalla aħna noħorġu minn hawn u ngħidu f'nofsna hemm Alla, hemm il-kelma ta' Alla li jiena nafu, nismagħha il-qajta. Hemm Alla li bl-imħabba tiegħu idawwa lil ħajti. U għalhekk jien ma nimxi qatt f'wiet mudlam għax inti miegħi mulej, għax il-kelma tiegħek hija dawl. Jeħudi Eżies nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Sant minn Marija Verġnej u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix smiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jeħudi Eżies qalbna mimlija ferħ għaliex hija mdawla mill-kelma ta' Sidna Ġesu Kristu, inresqu b'fiduċja it-talbit tagħna u nridulu flimkien u Alla għajn ta' ferħ ismana u Alla biex l-insara imdawlin mill-kelma tiegħek ikunu jistgħu iwiżnu lil xulxin fil-fidi tagħhom nitolbu. Nitolbu għas-setanin tal-art biex jarfu jilqgħu l-istedina tiegħek ħalli jaħdmu għal paċi dejjema fost il-bnedmin kollha. Nitolbu. Għalina l-koll biex aħna wkoll imdawlin mill-kelma tiegħek inkunu kapaċi nwasslu id-dawl tiegħek, il-faraġ u l-imħabba tiegħek lil ħutna l-oħrajn, partikolarment dawk li huma fil-bżonn, fil-morda, u naqduhom b'imħabba. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' Ommok Marija, il-mara li tnissel f'ħajjita il-kelma, għamel li l-familji tagħna wkoll jarfu jilqgħu il-kelma tiegħek u fuqha jibnu il-futur tal-familja tagħhom. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier, inti sejjaħ lill-bnedmin kollha sabiex jaqsmu l-paċi u l-ferħ tas-saltna tiegħek. Urina t-tieba tiegħek u għatina qalb safja u ġeneruża biex aħna wkoll inħejju triq ħalli nilqgħu il-feddej tagħna Ġesu Kristu ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frattolar xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bqima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġin istennitu bl-akbar rozza, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tagħna. Għalhekk mal-anġi u l-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs. Slowitu l-art, mija bil-glorja tiegħek. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija
mar-raġel tagħha San Giuseppe, l-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu ta' din id-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex is-saltna ta' Kristu li hija saltna tad-dawl tiġi fostna billi kull wieħed u waħda minna jilqa' l-kelma tiegħu u jibni ħajtu fuqha. U għalhekk ngħidu missierna li jintej fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħilna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħilna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok illi tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
Nitolbu mulej il-ħnina tijek biex bdin lajnuna għaddisa li ħadna, ninħelsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu siedna. Għadna kien tlabna l-missier u għednilu nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja. Nħeġġiġkom hekk biex nitħejjew tajjeb biqrara tajba għal dan il-miliet. Walekin nħeġġiġkom biex tħallux il-qrar għal qabel iċ-ċelebrazzjonijiet. L-ewwel qabel kollox xi ħaġa prattika. Jekk jien se nqaddes ma nistax inkun inqarar. Tifhmuha. Is-saċerdoti dejjem jonqsu u jkunu impenjati fil-parroċċi kollha ta' Għawdex u fil-knejjes u l-kappelli. Walekin ħeġġiġkom biex taħsbu għal qrar minn kmieni. Hawnhekk fis-Santwarju ta' Pino u l-qrar dejjem ikun bejn is-7 u nofsinhar u is-sija u nofs u s-7 ta' filgħaxija. Dejjem ikun hawn xi saċerdot disponibbli. Walekin ħeġġiġkom biex taħsbu għal qrar. It-tieni punt, fil-miliet nofru ħafna rigali xi ħaġa sabiħa, imma ma ninsewx il-foqra eżjies. Dik il-Christmas tree għadha vojta s-sena. Is-siġra tal-karità. Is-soltu bħal da żmien inkunu diġà bdejna nqasmu lill-familji l-oġġetti tal-ikel. Is-sena għad naqqas biss bdejna. Walekin ħeġġiġkom biex tieħdu waħda minn dawk l-istilel u tġibu dak li hemm fuqha. Pakkett ta' ġin, ftit sapun, x'se jiswilek. Imma dak il-ftit ifisser ħafna għal familja fqira. Walekin ħeġġiġkom biex inkunu ġenerużi. Mbagħad niġu għal quddies ta' nhar il-miliet. Mela, is-sena lejliet il-miliet huwa l-Ħadd. Allura il-Ħadd 24 ta' Diċembru il-quddies ikun kollu bħal ta' nhar ta' Ħadd. L-istess ħinijiet. Fil-għaxija, il-quddisa tal-5 ta' fil-għaxija ma tkunx il-quddisa tal-Ħadd imma tkun il-quddisa tal-lejliet il-miliet tal-Fġili. Imbagħad il-quddisa dik li aħna fija niċċelebraw it-twelid ta' Kristu li aħna mdorrijin ngħidula il-quddisa ta' bil-lejl, hawnhekk tkun fil-11 u nofs ta' bil-lejl. Il-Ħadd 24 ta' Diċembru fil-11 u nofs ta' bil-lejl nibdew il-quddisa. Imbagħad nhar il-miliet il-quddies ikun hekk fis-7 ta' filgħodu, fit-8 u nofs, fl-10 u fil-11 u kwart. Imbagħad is-santwarju jagħlaq biex nagħtu ċans anke il-ħaddiema jieklu l-ikla tal-miliet mal-familja kif inhu xieraq u jerġa' jiftaħ fil-4 ta' wara nofsinhar biex ikun hawn quddisa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.